Id-dokument tal-Partit Nazzjonalista għal qabel il-budget jipproponi l-użu tal-flus minn skemi u inizjattivi li fl-aħħar xhur l-istess Partit Nazzjonalista tkellem bil-gof kontra tagħhom. Tnejn li jispikkaw huma ċ-ċittadinanza b'investiment u l-kontribuzzjoni ambjentali mis-settur turistiku. Dwar iċ-ċittadinanza b'investiment, il-Partit Nazzjonalista għamel kampanji ma jaqtaw xejn. Però f'punt 52 tad-dokument, il-Partit Nazzjonalista jgħid li jridu jassiguraw li l-fondi miġbura mit-taxxa fuq it-turiżmu u l-programm ta' ċittadinanza b'investiment jintefqu biex jindirizzaw prioritajiet nazzjonali. Jingħad li l-Gvern għandu jippubblika lista ta' prioritajiet li għandhom ikunu indirizzati u jażel proġetti wara konsultazzjoni wiesa li tinvolvi lill-imsieħba soċjali. B'hekk kollox jindika li l-Partit Nazzjonalista irid iżomm il-programmi li tant kritika biex jiffinanzjawhom. Dan anke jekk Simon Busuttil iddeskriva l-beħ ta' ċittadinanza b'investiment bħala prostituzzjoni tal-pajjiż u ma tilifx okkażjoni waħda biex jużah kontra Malta fl-istituzzjonijiet Ewropej. Fid-dokument il-Partit Nazzjonalista jsemmi għadd ta' proposti li diġà qegħdin isiru jew tħabbru mill-Gvern bħal żieda fil-pensjonijiet. Imbagħad hemm proposti li qed jinsisti dwarhom hu partikolarment it-tkeċċija ta' ħaddiema tal-Gvern u l-privatizzazzjoni ta' setturi li ma qalx li ma huma.